Huwa evidenti anke mill-kontenut tal-messaġġi nifishom illi dak li kienet iwettaq il-Ministru kien bħala parti mill-mod kif huwa mistenni illi jopera Ministru bl-istess mod għas-segretarjat. Tajjeb illi ngħid illi kull Ministeru għandu proprju numru ta' uffiċjali ibda mill-OPM l-isfel u jimxi għas-segretarjati u d-dekasteri kollha, numru ta' uffiċjali li huma proprju impjegati biex jassistu lill-poplu irrispettivament mill-orjentament u twemmin politiku tiegħu fil-bżonnijiet tagħhom ta' kuljum. Id-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela hija stedina ċara u tonda għall-anarkija. Hekk insistiet l-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem fejn b'mod b'saħħtu ikkundannat għal kollox l-aħħar skandli tal-frodi mill-benefiċċji soċjali kif ukoll ir-rekit tal-liċenzji tas-sewqan. L-MEA saħqet li dan kollu huwa evidenza li hemm problemi serji ta' governanza li qed jaffettwaw ir-reputazzjoni internazzjonali war minn hekk il-ħajja tal-familji Maltin Wawċin. L-Assoċjazzjoni spjegat li l-fatt li wieħed jipprova jiddefendi dawn l-iskandli u jagħti xifhem li hija prassi normali li ssir fis-sistema politika hija inaċċettabbli u li b'dan il-mod qed jitwasslu messaġġi perikolużi immens. Intqal illi id-diskors ta' Robert Abela jastedina l-anarkija u libertinaġġ li tħeġġeġ lill-individwu kif ukoll lin-negozjanti biex jaqbżu lill-istrutturi jew saħansitra jitolbu pjaċiri li effettivament qatt ma kienu intitolati għalihom dejjem għad-dannu tal-poplu. L-MEA saħqet illi tal-id-diskors ta' Abela se jwassal sabiex amministrazzjonijiet futuri jiġġustifikaw emilhom. U dan ċertament mhuwiex il-mod kif is-sistema politika għandha taħdem. Dak hija waħda mill-funzjonijiet ewlenin li għandu l-politiku fis-sistema politika Maltija. Issa jekk qed ngħidu aħna li s-sistema il-mod kif taħdem is-sistema politika Maltija ma jgħodx għal dan il-pajjiż, hemmhekk jiena wieħed minn dawk li ma naqbilx. L-Assoċjazzjoni spjegat illi huwa impossibbli li tiġġustifika korrispondenza ta' messaġġi illi esponit prattiċi korrotti sfaċċati u inevitabilment twassal għal dubji serji dwar kemm huma siguri t-toroq Maltin Wawċin b'sewwi għal ġabu l-liċenzja tas-sewqan bi pjaċir. Ġie spjegat li dawn l-abbużi qed jgħinu l-interessi partiġani iżda potenzjalment jistgħu jissarfu f'danni fatali għaċ-ċittadin. Dan fid-dawl, komplet l-MEA, illi kulħadd jaf illi mill-kuruturi ta' Kastiljana taw impjiegi li ma jeżistux, benefiċċji soċjali li ma kinux intitolati għalihom u nuqqas enormi ta' trasparenza, b'kultura ta' nepotiżmu li qed tiġi normalizzata għal kollox. Għaldaqstant, l-MEA saħqet illi qed tistenna kundanna ċara u apoloġija għal dak illi seħħ min-naħa tal-Gvern. Dan fil-waqt illi l-politiċi għandhom jitbedu mill-interessi partiġani u jżommu dejjem l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox.